Il-kwistjoni tal-Bank Pilatus kienet problema kbira. Dikjarazzjoni ċara taċ-ċermen il-ġdid tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji John Mamo meta kien qed jindirizza l-Kumitat Permanenti dwar il-ħatriet pubbliċi. Waqt il-laqgħa tal-Kumitat, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ, Carm Mifsud Bonnici, fakkar li reputazzjoni tajba li kiseb pajjiżna matul is-snin fil-qasam tas-servizzi finanzjarji tistrieħ fuq il-ħidma taċ-ċermen il-ġdid tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Huwa saħaq li l-Awtorità setgħet kienet aktar b'saħħitha fil-każ tal-Bank Pilatus. L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji kienet fil-mira ta' kritika għal mod kif ittrattat il-kwistjoni tal-Bank Pilatus, partikolarment wara l-arrest ta' sit il-bank Ali Sadr fl-Istati Uniti. Minkejja l-appelli tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u tas-soċjetà ċivili, l-MFSA ħabbret li mhux se tkun qed tirrevoka il-liċenzja tal-bank minkejja li fl-aħħar xhur sar magħruf li l-Bank Pilatus kien qed iżomm kontijiet bankarji ta' individwi li fihom kienu qed jitlu flus ġejjin minn ħassil tal-flus. Fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll li qed ikun investigat id-direttur mhux eżekuttiv tal-Bank Pilatus wara l-każ ta' ħassil ta' flus u l-ksur ta' sanzjonijiet imposti mill-Istati Uniti. Id-direttur ġie identifikat mill-Financial Times bħala Mustafa Settinell. Bil-ġurnal Financial Times jikkonferma li fil-Bank Pilatus hemm depożitati assi li laħqu 300 miljun euro.